Il-kelb il-mismut kull ilma jaħsbu misħun. Konċetta kella ħafna ġugarelli li l-papa u l-mama kienu xtrawla. Tant kella ġugarelli li l-ġenituri tagħha sabula kamra apposta għalija biex ma jkollhomx il-ġugarelli jiġru mad-dar kollha. Kamra li hi mal-ewwel għamlita tagħha u waħlet tabella bil-kitba Konċetta's Playing Room. Maż-żmien din il-kamra mtliet kollha ġugarelli differenti. Konċetta kienet tilab bihom ta' sikwiet. Inkċina żgħira ta' tfal għal pupi li kienet tieħu ħsiebhom qishom it-tfal tagħha. Sa anki d-dar kbira tal-injam li fiha setet toqgħod bil-qiegħda ta' parsi tieħu t-te. Ara li l-Konċetta kemm kienet tkun ansjuża sabiex tmur tilab fil-kamra tagħha kull meta tiġi lura mill-iskola. Darba waħda, Konċetta ġiet lura mill-iskola u mingħajr telf ta' ħin marret tiġri fil-kamra tal-ġugarelli sabiex tilab. Iżda, wara ftit minuti, semet li l-mama tajtilha mill-kċina sabiex tmur tagħmel il-homework. Konċetta ħasbitha darbtejn u peress li ma riditx titlaq il-ġugarelli li kellha minn idea, marret quddiem il-mama u bi ftit ta' tlaqliq qaltilha li dakinhar l-għalliema ma kienx tagħthom xogħol għad-dar għax lestew kollox l-iskola. Il-mama battitha lura fil-kamra biex tkompli tilab. Iżda peress li ma tantx emnita, fetħet il-basket tal-iskola sabiex tara kellix xogħol x'tagħmel. Fuq id-djarju tal-iskola sabet li l-għalliema kienet tagħthom xi xogħol tal-matematika biex jagħmluh id-dar u ntebħet li Konċetta kienet gidbitilha. Il-mama marret bid-djarju fida dritt fil-kamra fejn kienet qiegħda Konċetta. Din malli rat li l-mama qudiemha, indunat x'kien ġara u nfaqet tibki. Il-mama kienet irrabjata kemm xejn u qaltilha li mhux sew tikdeb għax ħadd ma jibda jemminha. Kif jgħidu, il-kelb il-mismut kull ilma jaħsbu misħun u darb'oħra ma kienitx se terġa' toqgħod fuq dak li tgħidilha hi, iżda taqbad u tiċċekkjala d-djarju mal-ewwel. Konċetta talmet minn dakinhar għaliex kellha tagħmel ix-xogħol kollu li l-għalliema kienet tagħthom u bħala kastik talli gidbet għattet il-weekend mingħajr ma setet tidħol fil-kamra u tilab bil-ġugarelli. Il-kelb il-mismut kull ilma jaħsbu misħun. Tifsira. Jekk persuna tgħaddi minn esperjenza qarsa jew kera, ħattibqa' tibża f'sitwazzjoni simili. Meta wieħed jingidem darba, ma jibqax jafda kif ġiepu laħaq.